Nar il-ħadd 9 ta' Lulju se ssir il-maratona għal ġbir ta' fondi ta' 12 siegħa bit-tema bl-imħabba tiegħek naslu din se tixxandar ukoll fuq dan l-istazzjon. Lan tagħha huwa li l-Hospice Malta tissokta bis-servizzi holistiċi ta' kura paljattiva mingħajr ħlas li toffri lill-eluf ta' pazjenti li jbatu minn kundizzjonijiet li jxekklu l-ħajja bħal kanċer, mart relatat ma' motor neuron, mart ta' tmiem il-ħajja u mart tal-qalb, tal-kliwi u tal-fwiet fost oħrajn. Il-flus li se jinġabru se jgħinu sabiex jitlestew l-aħħar stadji tal-kumpless il-ġdid tal-Hospice, is-St. Michael, l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna għal kura paljattiva. Meta spjega x-xogħol tal-Hospice il-kap eżekuttiv ta' Hospice Malta kien id-delija ta' aktar dettalji dwar il-kumpless St. Michael li se jkun qed joffri kura lil pazjenti matul il-jum u saħansitra fil-komunità. Se joffri wkoll is-servizz ta' inpatients u anki kliniċi outpatient. U sfortunatament ħafna nies mill-poplu kollu jkun milqut mid-diffikultajiet minn dat tip ta' marti li l-hospice tajn fil-kura li tagħti. U allura l-appell tiegħi huwa li kemm jista' jkun in-nies ikompli jgħinna, isostnuna, in-nies in ġenerali kif ukoll kumpaniji u negozji żgħar u kbar illi jistgħu jissapportjawna aktar biex dan il-proġett nazzjonali nwasluh fl-aħħar nibdew noperaw minn ġo fih u nagħtu s-servizzi lill-pazjenti u l-familji tagħhom li qegħdin fil-bżonn fl-iktar ħin kruċjali u kemm jista' jkun b'mod effettiv u ta' kwalità għolja.